Il-Gvern inawgura binja ġdida ta' akkomodazzjoni soċjali f'Ħażebbuġ, binja li se tkun qed tilqa' fi ħdana 8 familji ġodda li għaddew minn proċess ta' applikazzjoni u verifika. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli, Rodri Galdes, bit-tema Malta ċertezza u stabbiltà. Huwa spjega li ma' dawn il-familji se jkunu qed jiżdiedu oħrajn hekk kif qed jitlestew aktar binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-Ministru Galdes ħabbar li dawn it-8 familji se jkunu qed jingħaqdu ma' 70 familji oħra li nataw post f'binja ġdida oħra ta' akkomodazzjoni soċjali f'Tassisla fis-Suwatar Birkirkara. Il-Ministru Galdes tqarri li familji li ffaċċjaw sfidi soċjali matul iż-żmien illum qed jingħataw ċans li jgħixu ħajjithom f'ambjent diċenti u stabbli. Din commitment li għamel il-Gvern mhux biss investiment ta' 110 miljun, imma wkoll illum qed naraw kwalità ta' binjiet li joħorġu lilin minn dak li kien meħtieġ mill-awtorità, imma finalment iridu wkoll li l-komunitajiet jibbenefikaw minn proġetti bħal dawn. Il-Ministru ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jkomplu jiżdiedu aktar familji li jeħtlu jgħixu f'dar ġdida ta' akkomodazzjoni soċjali hekk kif il-programm ta' bini ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali qiegħed ikompli miexi minkejja l-isfidi li proġett maġġuri bħal dan iġib miegħu. Siġiwi għandek il-proġett maġġuri t-tieni fażi li hemm fejn il-ground, għandek ukoll proġetti ieħor li qed isir f'Ħalkirkop, għandek proġetti oħrajn l-istess ta' Borm l-avvanza sew. Hemm diversi madwar il-lokalitajiet kollha, prattikament għandek numru ta' lokalitajiet li llum qed isir akkomodazzjoni soċjali adekwata fihom.